Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli ħabbret it-tnedija ta' riforma fil-permessi ambjentali mitluba mill-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA u li se tirregola kif għandu jaħdem ċertu operat. Il-liġi ġdida hija mibnija fuq 3 prinċipji fosthom lan li tirregola u tesiġi standards għoljin minn numru ta' operati u attivitajiet li jista' jkollhom impatt fuq l-ambjent u f'xi każi ma kinux regolati kif xieraq, hemm ukoll xi operati li se jkunu regolati għall-ewwel darba. It-tieni prinċipju li f'ċerti każi tintroduċi parteċipazzjoni taċ-ċittadini u tagħtihom id-dritt li jieħdu sehem fil-proċess. Filwaqt li t-tielet għan huwa li toħloq sitwazzjoni aktar ġusta bejn id-diversi operaturi fejn min jinvesti biex jilħaq standards ambjentali ogħla ma jkunx żvantaġġjat fil-konfront ta' kompetituri li jagħtu inqas każ tal-ambjent. Regolamenti l-ġodda waslu biex qatt ta' deċiżjonijiet se jittieħdu pubblikament kif mitlub minn liġi u d-deċiżjonijiet iridu jiġu pubblikati fuq is-sit elettroniku tal-awtorità. F'din ir-riforma hemm 3 livelli ta' permessi u kull livell huwa marbut mat-tip u l-iskala tal-operat u l-impatt jew riskju ambjentali li jista' jkollhom. Dan huwa anke rifless f'dawk li huma ħlasijiet dofuti għall-applikazzjonijiet iż-żmien meħtieġ għall-proċessar u t-tip ta' proċedura li għandha tiġi segwita. L-avviż legali anke għandu miegħu żewġ skedi bl-ewwel waħda dwar l-operati l-interventi u l-attivitajiet se jkollhom bżonn permess ambjentali minnu fih fosthom ħażna ta' skart perikolus u operati ta' barriera. It-tieni skeda naraw li hemm numru ta' operati li għadhom mhumiex regolati permess ambjentali. F'dan il-każ min diġà għandu l-operat għaddej irid iġib awtorizzazzjoni transitorja fi żmien 6 xhur biex imbagħad għandu 4 snin biex jadegwa ruħu b'mod aktar permanenti u jikseb permess ambjentali normali. Kif anke spjegat il-Ministru Dalli l-ERA qed tintrabat b'terminu li fih tiddetermina l-applikazzjonijiet li jidħlu għandha fejn f'livell wieħed trid tagħti risposta sa 90 jum, livell 2 sa 120 jum u livell 3 sa 270 jum. Fejn industrija diġà eżistenti u anke oħrajn ġodda jridu jaraw li jkunu qegħdin jilħqu standards ambjentali fi proċedura li issa tkun magħrufa ma' kulħadd u ser tkun immexxija mill-ERA bi kriterji li jridu jintlaħqu. Ġifieri l-ERA torbot lilha nnifisha pereżempju bil-terminu ta' żmien li fih toħroġ ċertu permessi ambjentali. Il-konsultazzjoni bis-sehem tal-pubbliku se titwessa biex tkopri wkoll bosta mill-operaturi u attivitajiet indikati fl-iskedi. Il-terminu se jkun determinat skont l-applikazzjoni 10 ijiem fil-każ tal-ewwel livell, 20 jum għat-tieni livell u 30 ġurnata għat-tielet livell.